Presenta mi siero, dale benuto al Espíritu Santo. Amén. El gracia te sigue en Jesucristo, el mabata la laulada al Espíritu Santo. Como a comer con. Mi eco con. E yo da momenti. E yo ne prova un amlo de lutesa. Da que amel de nelle bruz. E instead frischler. F Jesu. O ne idolo. E actrit. Enti għandek il-qawwa tagħmel kollox. Imma kollox f'idejk. Ejja nafu nażjeta. Nisqal l-Alla li jista' kollox. U lill-komħuti li jiena għandim tafna bl-isib, bil-klim, bil-emil, bil-ħlejt mirijieti. Tiegħek tiegħek fl-akbar tiegħek tiegħek. Għalhekk intlob l-imbagħad sa Marija tinfexxi. Il-anġlu qadis inkolla. U lill-komħuti. Stolba lija, il-għoli għall-għatara. Eħenna li għalla li jista kollox, għafrinna n-nubietna, jwassana għal-ħajjata li jem. Mulejħ nina. Mulejħ nina. Kristo nina. Kristo nina. Mulejħ nina. Mulejħ nina. U dizna minn fuqa, arruħ, toħis, mekallef. U għanna minn intenzjoni speċjali għal dawk li ġenituri, l-bjela għant majt maħħom. U għallu li biex netlob. Għallu li. Li għanna l-kodna l-bizza tal-isem għaddis tijak. Imma u koll li dejjem nħobbuħ, għaxin t-għad maċċaħħad minn t-mexxija tijak. L-dawk li t-għattaqom bisħiħ fil-mħabtek. Bibnem ċesu Kristu zidna li għata. Imma jek jiexu s-santa fl-imkien ma l-Spiritu Santu. Għal dejjem, ta' dejjem. Amen. Amen. Għarim it-tieni ktieb ta' Slatin. Fid-disa sena ta' Sultan Zedekija, fl-axar xar, fl-axra ta' xar, Nabukodonosor, Sultan ta' Babilonja, tela' għal-Ġerusalem u l-eżerċtu tiegħu kollu. Waqqa fil-kamp u d-dima u tella ħajt dawra mejt magħha. U l-belt damet magħluqa f'assedju sal 11 sena tas-Sultan Zedekija. Fir-raba' xahar, fid-disa tax-xahar, meta l-ġuħ kien qabad jaħkem sewwa fuq il-belt, u ma kienx hemm aktar ħobż għan-nies tal-pajjiż, infetħet tiċrita fis-swar tal-belt. U s-Sultan, bis-suldati kollha miegħu, ħarab bil-lejl billi għadda mill-bib ta' bejn iż-żewġ ħitan li kien jagħti għall-ġnien tas-Sultan. U waqt li l-Kaldin kienu jdawru l-belt minn kull naħa u qabad it-triq tal-Araba. Is-suldati Kaldin telqula għal wara s-Sultan u qabduh fil-wita ta' Ġeriko fejn l-eżerċtu kollu tiegħu tferrex il-bogħod minnu. Is-Sultan qabduh u ħaduh f'riba għand is-Sultan ta' Babilonja u dan qatalu s-sentenza. L-Lulid Zedekija għatilhom quddiemu stess. U li Zedekija għamih, raftu bil-ktajjen u ħadu Babilonja. Fil-ħames xar, fil-seba ta' xar, kienet it-setax-il sena tas-Sultan Nabukodonosor, Sultan ta' Babilonja. Nebuzaradan, Sultan ta' Babilonja, kmandant tal-Asis, fizzjal tas-Sultan ta' Babilonja, daħal Ġerusalem. Ħaraq it-tempju tal-Mulej u l-palazz tas-Sultan u d-djar kollha kbar ta' Ġerusalem. U s-soldati kollha tal-Kaldin li kienu mal-kmandant tal-Asis ġarfu s-swar ta' madwar Ġerusalem. U kull min kien fadal mill-poplu li kienu baqgħu fil-belt u dawk li kienu ċedew u għaddew għalma s-Sultan ta' Babilonja u l-bqija kollha tan-nies Nebuzaradan u l-kmandant tal-Asis ħadhom fl-eżilju. Il-kmandant tal-Asis ħalla xi ħut minn fost il-fqar tal-pajjiż biex jaħdmu l-oqsma ta' dwieli u r-raba'.
il-kelma tal-Mulej. Inrodu ħaj lil-Alla. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. F'xatt ix-xmajjer ta' Babilonja, hemm għadna bil-qiegħda u bkejna. Aħna u niftakru f'Sijun. Mas-siġar tal-luq tagħha, dendinna ċ-ċetri tagħna. Flimkien. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Għax hemm dawk li jassruna talbuna nagħnulhom xi għalja. Dawk li hemm aksuna stennew minna għana ta' ferħ. Għannulna mill-għana ta' Sijun. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Kif nistgħu nagħnu l-għana tal-Mulej fard barranija? Tibbisli idi l-leminija, jekk qatt ninsalilek, Ġerusalem. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Jeħin l-insini ma s-saqaf ta' ħalqi, jekk ma niftakarx fik. Jekk ma nżomx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mar tagħna. Alleluja, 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 alleluja. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Għarim l-Evangelu skont San Matteo. Gloria lili, Mulej. Kif Ġesu niżennu fuq il-muntanja, folu l-gbar marru għarajħ. U resa fuq u wieħed lebrus. Inxeħed u dimu għallu. Mulej, jekk trid, tista' tfejjani. Ġesu għed jidu fuqu messu u għallu. Irrid kun imfejjaq. U minnu fih ġismu indaf bil-lebra. U għallu Ġesu. Jiżli ma tgħid lil ħadd. Iżda mur uru rieħek li qas isilem. U għamel l-offerta li jorna Mużej biex hekk ta' tixxieda. Li jinti fit. Il-kelma ta' Mulej. Tifri li la Kristu. Il-ħarsa tal-Evangelista l-lumija fuq
tal-bniedem, dal-raġel, dan il-lebrus. Ma tanċ tuħu bleċir tħares leħħal minnu blenti umana. Miex ħaġa li tibgosta. Ma nil-bniedem jallemna ħafna. Sara qalb li maħallem taħna. Ekki ridu namlu fit-talb. Għana qalb dik il-qalb ħanina ta' Ġesu. Tgħidu li x'għamel? L-emil mal-kliem. Jgħidilna l-Evanġelista. Reżaq fuq wieħed l-ibrus u nxtieq quddiemu. Reżaq fuq u nxtieq quddiemu. Dik il-ġest li qed turih li jgħid ta' min jerżaq lejk, ta' min jaftak. Inxtieqet f'riġleħ. Ħallini nagħmel kumment żgħir. Forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi. Għaliex ma nistax nitqar mingħajr kulb dejja? Għaliex? Ma nistax nur il-Ġesu li jiena nixtieq ninxtieqet quddiemu. Minix qed ngħid li inti għandek tagħmilha biex turi inti xi ħaġa li jagħmel ma tieħor. Imma min jaf l-Iskrittura jaf. Kemm Ġesu jitqanqal mit inti tersa bdilu milta vera. Mhux biex tur li inti ħejjem ma tieħor dik ha unbad żgur Ġesu. Ma tmisslux qabel. Tinżel friċleħ. Kif għamel ta? Imma mbagħad il-kliem li qallu, ftit kliem. M'hemmx għalfejn tgħid ħafna ma' Ġesu, imma qed tesprimi dak li verament hemm f'qalbek. Mulej. Qed tgħidlu inti mulej. Inti żid. Inti għandek is-seta. Jekk trid. Jekk trid. Tix qed tisforza l-libertà tiegħu ma qed tgħidu jekk trid. Għax huwa kollox f'idejk. Inti qed tmexxi. Tista' tfejjaqni. Għandek il-qawwa li tfejjaq bejnietna. Insejnija li. Insejnija. U niġru minn tabib għalli uħor minn professur għalli uħor. Jien m'iniex qed ngħidilkom m'orrux għandi t-tobbot, m'orrux għandi professuri. Imma tinsiex l-kbar professur. Tinsiex. Jekk trid. Tista. Tfejjaqni. Ħallini nirrakontalkom fatt. Li kont involut miegħu jien. Mara. Qed bagħti ċertu problemi ta' saħħa. It-tobba kollha qed jgħidula biex tmur u tagħmel l-interventi li għandha bżonn. Kienet ilha qed bagħti. Imma tien fid-darb tagħha. Indunat li żewġa huwa anzjan. Żewġa huwa kbir fl-età kważi wasal l-ismiena. U għarfet. Jekk jien imur nagħmel dan l-intervent. Min ha joħsibu iż-żewġ bħalma li joħsibu jien. A
Aftat fideh. Aftat fideh. L-intervent l-trubba u t-fall kolla kienu qed jgħidula biex għadda tagħmel. Imma jien iddeċidejt tafda fideh u tieħu ħsieb ta' żewġa. Għadda ftit ta' żmien, ftit. Kellha bżonn tirġa' tmur tagħmel ċekka biex dak ma tistax ma tagħmlux. U professur baqa' ma jistax. Għax dak li kellha. U ħadet ħsieb lil-żewġa fl-aħħar jiem ta' ħajtu. Kemm għamlitlu kuraġġ, kemm għamlitlu bl-imħabba, kemm dewqitu l-fidi, kemm preparatu għall-ġurnata tal-mewt. Kelli x-xorti li ftit xurilu issa u ftit il-marda. Inkun jien, inkun nagħmel it-talba fiċ-ċimiterju għal dan saħibna. Allora kif jaħdem ġisu? Jekk trid tista' tfejjaħni. Imma din mara uridu din il-maħba li taflaħ. Meta inti tersaq dan il-mod li ġesu. Tisraq l qalbu. Għalhekk Ġesu dak ingħajr fil-Vanġelu narawh mentitu messu qalu kun imfejja. Kemm jixtieq jagħmilha Ġesu magħna. Imma jsib indifferenza. Jisib li bidem u jisħsibu fil nifsu u f'dak li qed jgħidulu t-tobba u ma jagħtix każ. Dan mulej Ġesu li kien għadu u jibqa' fejja. Ħuti, ħaniqaf hawn u ngħidilkom. Jekk inti tallimt tisraq qalb Ġesu. Kif innexxu li jagħmel dan l-Ebrus. Kun ħaqek mhux ċertifikat mill-università. Imma tkun akkwistajt il-bib ta' ġenna. Il-qadam u t-talbiet tagħna mulej Ġesu. Il-qabol. Bil-qalb. Nitolbu għas-Sur Mas Silvan Abdilla biex il-mulej jimexxi fit-triq tas-sewwa u jiffjorixxi fil-karriera mużikali tiegħu. Nitolbu għal Emily għax illum reġa' għandha major operation oħra għax inqalgħu iżjed komplikazzjonijiet. Mulej iżomm idejk fuq it-tobba li se joperaw lil Emily u għati għal fejqan. Mulej li tolbok taqla li grazzja kbira. Nirringrazzja lil Alla għal grazzja ta' fejqan maqluwa. Ġesu Kristu għajnili u lil Libni it-tnejn aħna morda. Mulej li tolbok għal familja tiegħi iżomm idejk fuqna. Naftawhom f'idejk, mulej Ġesu, minn idejk. Slima lik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbielka inti fost in-nisa. Imbielek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Tlob għalina mitimli. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Nagħtu.
ġuda salim. F'dal momento fruta nin al-kol. Bix fuhek tiħu tolta kuljum. Ulej fidek, jinnati ħajti nidek. Ulej fidek, adallob sulim bit. Ulej fidek, ċuwitek tajna l-imbijt li għtinnu frulek. Frutta t-tilja. Uxol l-bnidem. Li minnu s-sira lina. Ixxob taħru. Imbirek Alla għaldi. Il-għana mrija la taħna. Uħum li unijt ma mutimek. Għamil kun jaxbu da sakrifiċ. Li sejrina frulek. Nattafna. Sabiħi dan il-sakrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob il-Alla l-Misir u li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk, is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal ftiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sakrifiċċju ta' tmattija u tifħiri għandna sinċettu. U għamel li bil-qawwa tiegħu. Nista' nfhem. Biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba. Kif toġob lilek bi Kristus jiena. Amen. Il-mulej maqom. Miek u kol. Nerfuq l-um nerfuq. Nerfawum li il-mulej. Nizuħaj il-mulej għala taħna. Ek sewa uxira. Sewa uxira ta' sewa mulej missi matiz. Għalla ta' dijem li tista' konax. Ta' jibu ta' ġita salvazzjoni taħna li dijem kullum kien irradu lek ħajn. Flim kiema ġesu Kristu. Għaxin t-mulej ġesu. Inti taħra fil. Inti ma tiddejjax, tmeddidek. Titfaħħa fuq il-ġrieħi tagħna. U tfejqilna dak kollu li ħammiċna. Għalhekk flimkien mal-anġli mal-qaddisin ma' Marija infaħruk u ngħidulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżeġti. Ismewwitu l-għad mija bil-glorja tiegħek. Osana floli tasmuit. Birek min ġejf fissa min molej. Osana floli tasmuit. Għalek ninslu għal-kobdejna f'dan momenti. Biex nagħmlu bħal dan l-Ebrus. Ninslu f'riġlih. Nixxanu. U nistennuh. Jiġi fost. Ejja Malek Ġesu. Tant għandna bżonn. Għaddis ta' sewwint mulej. Inti l-għajna. Ta' kollha tisim.
għaddes għalek nitolbu dan l-offert. Il-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex ma nraħħi bagħad. Ħalħobs. Għadlek il-ħajr. Qasam. Tali dixxibli tiegħu qal. Ħud. Kun ukoll minn dan. X'tagħmel għal ġismu. Li jiena tagħlim. Għaxdan u għal-kalċi ta' temmen. Tal-batri ġdijt li jibqaddeja. Demi xerre tal-ikum. U għal-ħafna. Għal-maħfra ta' t-nawiet. Għamlu ta' t-tifkira. Ġej il-passjoni ħajxa tiegħu ħinalina wad-dinja kollha. Ġej il-passjoni ħajxa tiegħu ħinalina wad-dinja kollha. Ġej il-passjoni ħajxa tiegħu ħinalina wad-dinja kollha. Għandel ħajx. Għall-irwieħ tad-dinja kollha. Mistero dal-fidi tagħna. Inħabru l-nawtijek mulej. Inxantru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sama tiġi fil-gwola. U għalhekk għandna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u mamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Rodulek ħajta li jogħġbok tilqana u ġimek biex nagħmel. Iċu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li jenna li neħdu sam il-ġisem. U dejjem ta' Kristu. Uftakar mhu li fil-Knisja tiegħek hemm xehda mad-dinja kollha. U ttaqaf imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mala ġisqof tagħna Charles sqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti mal-Ministri tiegħek kollha. Uftakar ukoll f'ħut tal-iradu bit-tema tal-qawmien. Uftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħb tiegħek. Ħenna lina l-kol idħolok. Għatina wkoll il-wiel tal-ħajja ta' dejjem.
Flimkien ma' Marija l-Veġni mqatsu ma' l-awamna. Ma' San Giuseppe. Ma' San Paw Messina. Ma' l-Qaddisin Protetturi kolla tana. Li jieġu fil-bibenija tijek sami l-bidu tantinja. Għamil li maħħom infaħru u sabbuk. Ġesu Kristu. Ibnek. Bi Kristu. Ma' Kristu. Fi Kristu. Jiena tal-ilek għala missi li tista' kollox. Rimkiem għal-Ispiritu Sant. Kulġi u glori. Għal-dejjem. Ta-dejjem. Amen. U flimkiem. Nitolbu t-talba. Li għallimna Ġesu stess. It-talba. Tal-mesera. Sena. Li jente bismawiet. Jid għadis ismek. Diġi sant nadik. Ikun li trittin kif is-sama, ekta fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrinna d-nobjena, għalma naħfru l-nil-nuħati għalina. La ta' ħabiex għatiġi, izdeħ l-isna minn kuldeni. L-isna nifabu u lejn minn kuldeni, għatina fit-tieba għu nena tieb il-bħaġi f-smena. Biex nkunu xilsa dejn minn nubu mħarsa minn kollegament. Aħna li nistennew u nittamaw, il-lenu u l-mġija ta' s-salvatur ta' Ġesu Kristu. Għax tijek s-sardal, għawwa fi gloria dejjem. Mulli Ġesu Kristu li għedin għabbas li tijek. Inħalli l-kom s-slim. Nadi l-kom s-slim tijek. Tħarri s-slim da bħietna. Iżdaħri s-slim l-fidi tal-knisja tijek. Għati għas l-mulaħda li jinti trid fija li tijiexu s-sarta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-bħaċi ta' mulli. Dej maħkom. Mijek u kol. Għadu li bħaġi. Eċu xħi. Ġisan għin kim għaddejn ta' sijna Ġesu Kristu. Kun zwan min sed għarbu nubija. Għalħajja. Ta' dejjem. Amen. Xaruf talla. Li t-neħħidnu bħin ta' dinja. Xena lina. Xaruf talla li t-neħħidnu bħin ta' dinja. Xena lina. Xaruf talla li t-neħħidnu bħin ta' dinja. Għadina l-bħaġi. Għalli Ġesu Kristu mi torbok li tini t-qalbina bi mġisa mutjan tijak. Ma tkunx ta' kondanna li għam. Issa fejn nina tijak. Tkun għalli għalħan simu fejn għadda ruħi. U Ġesu. Dan u Ġesu. Dan u l-ħaruf tal-la. Dan u għadan kli neħidnu bi ta' dinja. U li ma jistori jishtru ta' dis-safti. Iżdejt kelma waħda. U ruħi tkun għalli. Ġisem għaddan ta' Kristu għal-Zuri, għal-ħajjem ta' dejjem. L-istessa t-tihubni li kalla dan il-lebroz. Inċteħt uċtej. U għedla. Mulej. Nafdak. Kollox mulejk. Meċċini. Thank you.
Cristo a testi. Ci senta Cristo salvani. Tenta Cristo mestini. E il matar costante a Cristo assemi. Passione da Cristo salvani. O Gesù anini svani. Il piaghe ti e carbini. Alina atmi ferent venere. Il lato asin arismi. Visiete me un tu sei ali. C'è guadane che ali. Shmalanju adi sintiak. Farek. Adeia. Tadeia. Iena miti da plena. In c'è detto dei che ho immacolata due dita, ma odia ti hai. Iena ne c'è il satana. E decide le nemici guarda Gesù Cristo che tamme grida. Vabbè. Maria. Iena na ti calma. E che io tu cabbada benarta le mamma Gesù. Għamil għadijem iktar attenta għal ġbili għandu għal imqabba għal irwija. Zom imqalb tijem fil-qalb safja tijak. Biex bekk inkun nistan għob il-ġesu li għaram bil-mħabb perfetta tijak. Marija, jina nafta kompletament li l-nifsi li l-għak ġismi u ruħi ġi tijak jem interjuri u għal esterjuri u għank il-valuta ġi tal-azzjoni tajba tijak. Jek joħxbak, għamil jina b'dak li jina dak li għati. Għallini kun fil-qalb immakulata mbli għani nati instrument fidejk biex kun nistanati l-akbar gloria l-Alla. Jek ta' u mel-għore ġessu. Għassendi fid-demu l-ilmar joħolġu mil-kustat ta' ġessu. Ejni biex għat ma' nat qalbi mill-laj tal-nina u l-mħabbatija. Kimija kom immakulata inti li dijem ta' merida tal-la. Jini naqat mek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' ġessu. Kif offri n-nufsu fil-spiritu l-Alla n-nussir għal-ħaj. San Michele Arcangelo, con la linea tutta la vita. Con entra in un Natale, contro il Hazel, ma sei sta città. Era snuare, mi tolgo il herba, o in te l'acqua fosse tagliata a sé. Itfa per l'acqua talla fin irta l'inferno in città, o gli spiriti esina l'ora, li gerreo fin dinia, a tel fin tale lui. Intmu li ġedidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u dem għażiż ta' ibnek fejn inna tiegħek nitolbok. Biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidu għal bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Baxxu rasna ġiru l-barka tal-Alla u jbejnkom għal li jista' kollox missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Rroddu ħajr illa. Peress li infittjuni għan kwart għan kumno fuq television shake bil-ħsieb un-bad emmek nisimaw ftit il-kommenti ta'kom u għara nkumna għedin għamlu l-adorazzjoni bit-talba ta' Rosario għallura l-adorazzjoni l-għum għan għalluwa għal-dakalimu.